Tul il-jum tas-sibt id-dilettanti tal-fnik kellhom l-opportunità biex iżuru l-fira tal-fnik fejn setgħu jaraw aktar minn 100 fenek ta' madwar 20 razza differenti. Hawnhekk setgħu jiksbu informazzjoni dwar dak li għandhom bżonn jekk ikunu mħajrin biex jibdew irabbu l-fnik. Rebecca Grek li hija l-manager tal-attivitajiet fih dan il-Klabb Malti tal-fnik spjegat ma dan l-istazzjon li fenek jista' jitrabba b'mod professjonali iżda mhux biss għaliex dan l-annimal leali jagħti kumpanija li ma bħala. Kull fenek għandu l-karattru differenti, għaw ħafna minna iżommu l-fnik id-dar magħhom, min forsi għandu kamra ximkien imma malli jasal il-fnik jibdew iduru fil-gaġġa biex jifirħu bihom. Literalment, bħal meta tara l-kelb li malli jarak jiġi jifraħ bik, il-fnik huma eżattament l-istess. Din il-fira rritornat wara aktar minn sentejn ta' pandemija u d-dilettanti tal-fnik kienu l-kol entużjasti biex jerġgħu jesebixxu l-fnik tagħhom. L-aħħar show li għamilna kien Diċembru 2019, jiġifieri għadda naqra żmien mhux ħażin. Ifimni huwa tajjeb ħafna ġejna lura, il-breeders rġajna naqadna kollha flimkien, in-nies rġajna qed nurruhom il-fnik x'kapaċi ikunu kemm huma sbieħ. Il-flus li nġabru għad din il-fira nġabru bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund.